Numru ta' bliet madwar l-Ewropa qed jillimitaw id-dawl li se jixxelu tul il-perjodu tal-miliet minħabba żieda enormi fil-kontijiet tal-enerġija minħabba l-invażjoni Russa tal-Ukrajna. Is-sit tal-aħbarijiet Bloomberg għamel referenza għal diversi bliet madwar l-Ewropa li qed jaffaċċjaw pressjoni kbira fil-provvista tagħhom minħabba l-kriżi tal-enerġija. Fost l-oħrajn semmew il-belt kapitali tar-Renju Unit, Londra, hekk kif id-dawl famużi f'Oxford Street se jkunu qed jinxtelu biss għal 8 sigħat kuljum. Fost bliet oħra li se jkunu qed inaqsu d-dwal festiv tagħhom hemm Dublin, Stokkolma u Lisbona. Barra minn hekk ir-residenti qed jintalbu jnaqsu l-konsum tal-ilma u anki l-qawwa tat-tisħin tad-djar tagħhom. Studju li sar riċentement bassar li dan it-tnaqqis fid-dawl dekorattiv se jaffettwa b'mod negattiv il-bejħ tul żmien il-miliet. Is-Sindku tal-Belt Kapitali Franċiża Pariġi proponiet li dwar fuq it-Torri Eiffel jibdew jintfew sija aktar kmieni mis-soltu. Dan fil-waqt li fil-villaġġ tal-Livigno fl-Italja ġie deċiż li minflok jintefqu l-fondi fuq dawl il-flus se jingħataw lill-familji fiż-żona li mhumiex ilaħqu mal-ħajja minħabba l-kriżi. Intant il-kapitali tal-Ġappun, Tokyo, il-gvern qiegħed iħeġġeġ lin-nies biex jilbsu flokkijiet bl-għenuq twal li jgħattu l-lonq biex jibqgħu sħan u anke jnaqsu l-konsum tal-enerġija għat-tisħin. Il-Gvernatur ta' Tokyo Yuriko Koike qalet il-flokkijiet turtleneck jistgħu jgħinu biex jitnaqsu l-kontijiet tal-enerġija fit-temperaturi baxxi tax-xitwa Ġappuniża.